Fil-ġnien ta' Hastings saret iċ-ċerimonja li tfakkar l-irvellijiet tas-7 Ġunju. L-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia tkellem dwar il-kunċett ta' governanza tajba u saħaq li l-korrettezza politika għandha tkun kredibbli. Sostna kif kull deċiżjoni għandha tittieħed fl-ambitu ta' korrettezza sħiħa. Tkellem dwar l-avvanzi kbar li jagħmel il-Parlament Malti, fattur minnhom hu li jisset jixxandar fuq frekwenza free to air biex bekk il-pubbliku jkun jista' jgawdi mill-qrib il-ħidma li ssir f'din l-istituzzjoni. Semma d-diskussjonijiet li għaddejjin fuq abbozz sabiex il-Parlament Malti jkun iżjed awtonomu. Taħarsa wkoll lejn l-abbozz tal-liġi dwar standards fil-ħajja pubblika li permezz tagħha kulħadd ikun taħt skrutinju u f'każ li xi ħadd ma jkunx korrett fl-aġir tiegħu ikunu jistgħu jittieħdu passi. Angelo Farrugia semma d-diskorsi li ra fil-Parlament li wħud minnhom meta tasarhom tinduna li ftit kien hemm ħsieb dwarhom. Qal li dan jista' jkun innotat li fil-kritika li ssir isiru attakki saħansitra fuq membri tal-familja, l-aktar livell baxx li wieħed jista' jaqa' fih, qal Farrugia. Fl-aħħar nett irrefera għas-sem tal-Parlament Malti fuq livell internazzjonali fost oħrajn fil-Commonwealth kif ukoll fit-twaqqif ta' working group parlamentari bejn il-Kunsill Leġislattiv Palestinjan, il-Parlament Malti u l-Knesset Iżraeljan. Iċ-ċerimonja ntemmet b'mixja simbolika mill-post fejn hemm il-monument tas-7 Ġunju għall-Parlament. Dan b'sinjal li l-istorja parlamentari ta' pajjiżna bdiet mill-irvellijiet li swew ħajjet 4 Maltin.